Eżis tfal, waħda mill-karatteristiċi li għandu l-bniedem u li għandna aħna hija l-kapaċità li nisimgħu. Ħafna drabi u ħafna nies ikollhom ix-xewqa li jisimgħu kelma li tagħmel sens u tgħinhom f'ħajjithom. Alla volja hemm xi wħud li qishom jagħlqu widnejhom biex jisimgħu il-kelma sabiħa ta' Kristu. Għalhekk sar iktar importanti minn qatt qabel li aħna naqsmu mal-oħrajn il-kliem ta' Ġesu. Din hija l-missjoni tagħna bħala tfal insara. Tiġina f'moħħna l-ġrajja meta ġabu quddiem Ġesu raġel trux u mutu. Ġesu refa' għajnejh lejn is-sema li sen kelma billi qal infetaħ u dak infetħulu widnejh u qabad jitkellem sewwa. Qed taraw kemm qawwija l-kelma ta' Alla? Tantu hekk li permezz ta' kelma waħda ta' Ġesu sar miraklu, il-fejqan ta' dan ir-raġel. Illum sar importanti ikollna f'qalbna u fomna il-kliem ta' Ġesu. Hekk meta niġu biex nitkellmu, speċjalment ma' dawk it-tfal li ftit jimpurtom milli jagħmlu dak li hu tajjeb, aħna nkunu nistgħu ngħinuhom, nagħmluhom kuraġġ u nfejquhom bil-kliem li ngħidulhom. Kliem li jkollhom il-qawwa għax inħallu lil Ġesu jitkellem permezz tagħna. U biex nagħmlu dan illum irid ikollna kuraġġ kbir. Qabel ma lissen il-kelma li biha fetaħ widnejn dan ir-raġel u hekk għenu jitkellem sewwa, Ġesu refa' għajnejh lejn is-sema biex jurina li dik li tagħti smieħ lit-torox u l-kelma lil dawk li huma muti hija l-kelma li tinżel mis-sema. Din il-kelma hija Ġesu nnifsu. Dan huwa l-Vanġelu mhux ktieb li fih issib rakkonti tal-istorja, imma ktieb li jgħinna niskopru kemm hu sabiħ li nħallu lil Ġesu imexxi l-ħajja tagħna llum. Il-Vanġelu jurina ċar li Alla xtaq li jkun preżenti fil-ħajja tagħna billi tagħna lill-Ibnu Ġesu, li bil-kliem tiegħu idawlilna l-qalb u l-moħħ tagħna. Il-Papa Benedittu 16 talabna bil-ħerqa biex din il-missjoni tagħna li ngħinu lil tfal oħra jiltaqgħu mal-mulej nagħmluha bil-qalb. Dan għaliex huwa Ġesu waħdu li jista' jimla l-qalb tagħna bil-paċi tiegħu. Hekk ngħinu lil tfal oħra isibu mill-ġdid iż-sbuħija tal-fidi tagħhom li huma rċevew fil-magħmudija u li komplew saħħewha permezz tas-sagrament tal-Ewkaristija. Uħud minn dawn it-tfal b'dispjaċir kbir ma baqgħux jagħtu każ iktar ta' Ġesu fil-ħajja tagħhom. Huwa permezz tal-ħajja tajba tagħna u tal-kliem li ngħidulhom li nkunu qed ngħinuhom jiltaqgħu ma' Ġesu. San Pawl jgħidilna ħażin għalina jekk ma nxandrux lil Kristu. Tant huwa importanti li aħna naqsmu mal-oħrajn din il-kelma ta' Ġesu li nħeġġiġkom biex din tkun l-aktar ħaġa importanti li għandkom tagħmlu matul il-ġurnata. Kemm nieħu gost nisma' li intom it-tfal qed issiru tafu l-kelma ta' Ġesu fil-lezzjonijiet tal-katekiżmu u tar-reliġjon fl-iskejjel. Għax b'hekk tkunu tistgħu taqsmu mal-oħrajn l-esperjenza tagħkom ta' Ġesu. Ġesu fejjaq lir-raġel trux u mutu f'post li kien jismu Dekapoli, post fejn kienu jgħixu ħafna nies li ma kinux jafu b'Alla. Dan ma żammx lil Ġesu milli jmur f'dan il-post u jitħallat ma' dawn in-nies. Saħansitra wasal biex jagħmel miraklu ma' wieħed minnhom. Flok ma ħarab minn dawn in-nies, Ġesu nqeda b'dan ir-raġel trux u mutu biex ikun jista' jitkellem magħhom. Aħna wkoll illum qed insibu ruħna fost tfal li mhumiex tal-istess twemmin tagħna. Bħal Ġesu m'għandniex niddejqu nitħaltu magħhom
bl-iskop li naddulhom it-tajjeb li kontinwament nirċievu mingħand Ġesu. Fil-ġrajja li ġa semmejna ta' meta Ġesu fejjaq lir-raġel trux u mutu, naraw li hu iddispjaċih jarah f'dik il-kundizzjoni ta' tbatija, fil-fatt waqaf biex ifejqu. Aħna wkoll bħal Ġesu rridu nħossu għal kull persuna li naraw li qed tbati. Ma nistgħux nibqgħu għaddejjin u ma nagħtux kasom. Tiftakru tfal dik l-istorja sabiħa li qalilna Ġesu tas-Samaritan it-tajjeb kif waqaf mill-vjaġġ tiegħu biex jgħin lil dak ir-raġel li kien għadu kemm qala xeba mill-ħallelin. Però f'dan kollu li qed ngħidu jidher ċar l-importanza li rridu nwasslu lil Ġesu lill-oħrajn. Imma dan żgur mhux se jirnexxielna nagħmluh jekk ma ngħinux lilna nfusna biex insaħħu lil Ġesu ġewwa fina. Billi nisimgħu bil-qalb il-kelma tiegħu, infittxu l-okkażjonijiet li fihom nitkellmu ma' Ġesu fil-ħin tat-talb, niltaqgħu ma' Ġesu fis-sagramenti u ngħinu lilna nfusna naraw lil Ġesu fil-proxmu tagħna. Dawn l-affarijiet jgħinuna biex dejjem insiru aħjar. U hekk meta nersqu lejn tfal oħra, inkunu tassew nistgħu ngħinuhom għax ikollna it-tajjeb f'qalbna u ngħadduh lilhom. Tfal tafu li llum bdejna dan iż-żmien tal-Avvent li huwa żmien ta' preparazzjoni li jwassalna għal festa sabiħa tal-Milied. Fil-Milied niftakru fil-mument li fih liben Alla li hu nnifsu għall-kelma Alla sar bniedem bħalna u għex fostna. Inħeġġeġ lilkom tfal biex dan il-Milied nilqgħu tassew lil Ġesu fil-qalb tagħna bħalma għamlet Marija. Ejjew tfal nitolbu lill-Ispirtu Santu jagħtina l-kuraġġ biex inwasslu lil Ġesu lill-oħrajn, għax permezz tiegħu aħna għandna l-qawwa li nagħtu smieħ lit-torox u l-kelma lill-muti. Tfal, nafdakom f'idejn Alla u l-kelma tiegħu li għandha l-qawwa li tibnikom u tgħinkom biex tkunu tassew insara li qed tgħixu l-fidi li rċevejtu fil-magħmudija tagħkom. Eżis tfal, nagħtikom il-barka pastorali tiegħi biex tkunu tistgħu twassluha wkoll lill-familji tagħkom.